Dak li għal-ħafna kien iservi ta' parkeġġ issa se jiġi trasformat fi ġnien pubbliku. Ġejna nżuru xogħlijiet fid-diċċ tal-Belt Valletta fejn se jsiru 11 il-pjazza u se jinżaraw 40 siġra biex jitgawdew mill-pubbliku ġenerali. Dan kollu b'investiment ta' 5 miljun euro. Wara tlestija tal-proġett ta' Pjazza Tritoni beda jirranka sew ix-xogħol fil-foss taħt id-daħla tal-Belt. Il-post li għal-ħafna kien iservi biss ta' parkeġġ issa se jiġi trasformat fi ġnien pubbliku bi 11 il-pjazza żgħira, waħda differenti mill-oħra li se jirrakkonta l-istorja. Is-sit mhux se jkun nieqes mid-dell hekk kif se jinżeraw 40 siġra indiġena matura flimkien ma' għadd kbir ta' pjanti indiġeni oħrajn. F'dawra mas-sit, innutajna li x-xogħol jinsab għaddej b'ritmu tajjeb wara li kien waqaf għal xi żmien sakemm tlesta l-proġett fi Pjazza Tritoni. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Gino Kawki, qal li l-proġett mistenni jiftaħ għall-pubbliku sal-ewwel ġimgħa ta' Lulju. Dan huwa proġett ambizzjuż ieħor li jikkomplementa mal-katina ta' proġetti li l-JHRC ġiet fdata bihom biex timplementa fil-daħla tal-Belt Valletta, huwa proġett li ħajġi jiswa wieħed ieħor 5 miljuni. Ovvjament darba jkun lest ħajkun jista' jitgawda mill-pubbliku Malti wawċi u anke mit-turisti li jżuru l-Belt Kapitali tagħna għaliex ħajkun fih diversi features li jiġbdek lejn dan il-ġnien. Il-ċermen tal-korporazzjoni Stefan Zrinzo Azzoppardi qal li ta' kuljum jitlu l-belt madwar 40,000 ruħ. Huwa qal li l-parti tal-fost li tidher miż-żewġ naħat ta' dħul fil-belt qed tinbidel fi ġnien li se jkun aċċessibbli permezz ta' lift. Bħala proġett il-ħsieb huwa li dan id-diġ din il-parti tal-foss tiġi mibdula f'ġnien illi se jkun aċċessibbli mod sħiħ fil-fatt anke diġà hemm lift li iwassal lin-nies minn dan il-diġ għal triq ir-Repubblika, kif ukoll huwa ddisinjat tal-imod li se jkun qed jirrakkonta storja għax ma rridux ninsew li dan il-foss huwa l-bidu tal-Belt Valletta x'ħafna mill-ġebel li ntuża biex jimbnew l-iswar inqataw propju minn dan il-foss. Il-proġett se jkun mammar ukoll b'sistema kontra l-vandaliżmu hekk kif se jiġu installati għadd kbir ta' kameras tas-sigurtà. Periti fuq il-post spjegaw kif f'kull pjazza se titqiegħed amara li tmur mal-ambjent storiku tal-post. Qalu li s-swar se jitħallew fl-istat naturali tagħhom u li l-ġebla li qed tintuża f'dan il-proġett hija l-ġebla tal-qawwi li mistennija ta' didera isbaħ lill-inħawi. Dan waqt li l-art se tkun identika għal madum li ntuża fil-proġett ta' Pjazza Tritoni mhux ikun hemm sens ta' simetrija. L-isfidi f'dan il-proġett kienu bosta minħabba li x-xogħol qed isir f'żona li l-infrastruttura tagħha tmur lura mijiet ta' snin. F'waqt partikolari instabu pajpijiet antiki u anke xi ħofor taħt il-foss. Minħabba dawn is-sejbiet kellu jsir xi tibdil fil-pjan oriġinali. Waqt li issa daqt titlesta l-bażi tal-proġett, imiss li jibdew xogħlijiet ta' estetika bħal tqejt ta' madum, tawwil ta' siġar u installazzjonijiet ta' bankijiet. Il-proġett se jkun ikkumplementat b'sistema ta' dwalijiet li se joħorġu fid-der il-ġmil tas-swar li hija magħmra bihom il-Kapitali Valletta.